Dik li kellha tkun ġurnata ta' xogħol bħall-oħrajn spiċċat intemmet fit-traġedja għal raġel Taljan ta' 40 sena. Sfortunatament ir-raġel tilef ħajtu wara li waqa' madwar 4 sulari waqt li kien qed jagħmel xogħol fuq saqaf ta' fabbrika fiż-żona industrijali ta' Ħalfar. L-inċident seħħet li ta' filgħodu għal ħabta ta' 11:30. Immedjatament fil-post waslu membri tal-Protezzjoni Ċivili u tal-Pulizija kif ukoll tim mediku illi ta' l-ewwel għajnuna. Iżda l-isforzi kollha li saru sfumaw fix-xejn hekk kif ir-raġel tilef ħajtu fil-post kawża tal-ġrieħi serji illi sofra. Dan ma kienx l-ewwel inċident fatali li seħħ fl-aħħar xhur fuq il-post tax-xogħol, 4 minnhom fl-aħħar 4 xhur. Matul is-sena li għaddiet kien hemm 7 persuni li tilfu ħajjithom waqt li kienu għaddejjin bil-ħidma tagħhom fuq il-post tax-xogħol. Dan filwaqt li fl-istess sena kienu rrappurtati xejn inqas minn 2328 inċident, bil-maġġoranza jseħħu f'siti ta' kostruzzjoni u fis-settur tal-manifattura. Dwar il-każ ta' Ħalfar infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Monika Vella illi ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. Intant f'inċident separat Ingliż ta' 52 sena li jgħix ħalbanzan miet fl-isptar Mater Dei li aktar kmieni instab mitluf minn sensih f'garaxx fil-Mellieħa. Il-każ seħħ ħabt ta' 2:30 sawar nofsinhar meta l-pulizija ġew informati li kien hemm xi duħħan ħiereġ minn garaxx fit-Isbark tal-Franċiżi. L-ewwel investigazzjoni tjuru li r-raġel kien qed jagħmel xogħol fuq xi karozza fil-garaxx meta xi raġuni il-post intela bl-eżost bil-konsegwenza li intilef minn sensih u ngħata l-ewwel għajnuna minn tim mediku u ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Iżda ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dawn iż-żewġ każi għadhom għaddejjin u anke dwar it-tieni fatalità infetħet inkjesta maġisterjali.